F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera tat-tajba minna ftit ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita lill-Maestro Joe Brown. Il-familja Brown kemm il-ġenerazzjoni ta' qabel Joe, kif ukoll il-ġenerazzjoni ta' wara huma kollha mużiċisti. Wasalli għall-widnejja li Joe qabel 11 ta' bil-lejl ma jorqodx u ma' 3 ta' filgħodu jkun diġà qiegħed fl-istudio tiegħu jaħdem. Il-lejla lill-Maestro ħanqabdu ħafna nostalġija. Nostalġija ta' żmien l-aħħar ta' snin 70, il-bidu ta' snin 80, meta Joe kien mużiċist residenti fil-Gardens Restaurant Night Club. Dak iż-żmien wieħed mill-iktar night clubs prestiġjużi li kellna f'pajjiżna. Wasal il-ħin biex jibda prime time, wasal il-ħin biex niltaqgħu mal-Maestro Joe Brown. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Alpro Absolutely Coconut, a divine, dreamy coconutty bliss. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Sera tat-tajba u nilqakom għal prime time, it-tieni prime time ta' din il-ġimgħa. It-tieni mistieden għal din il-ġimgħa. Fil-fatt dal-mistieden tal-lejla l-ewwel karozza li kellu kellha żewġ kuluri. Illum l-annu ta' 5 u kien jomu sinonimu mal-mużika. Nilqa' miegħi lill-Maestro Joe Brown. Sera tat-tajba, Maestro, kif int? Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, isma' kurzita ta' malajr qabel nibdew. Sewa? Żammejt ma' tradizzjoni ħadd tal-ewwel hawn. L-ewwel irid ibaqbaq. Jibda tilgħal-fwaq. Għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Irranġa ħi. Isem ukun jom? Joe. Joe. Kannella bil-Malti, Brown bl-Ingliż. Brown bl-Ingliż. Data ta' twelid? 23/10/59. Ottubru 59, ġifieri Ottubru li għadda laqt? 63. Fejn inti mwila, Joe? Twilit il-Birgu jena. Birġi? Birġi. Imma trabbejt b'għam lamba ta' xkon zaħir u xek. U parti l-Kalkara u koll. Professjoni? Mużika. Mużiċistu. Mużiċist. Weħlet li kolla typewriter. Anżar mama, all right. Mużiċist. Joe, il-ġenerazzjoni ta' qablek ukoll kienu mużiċisti. Ekku, mejja, mela. Il-nannu u l-papa x'kienu jdoqqu? Il-nannu kienu jdoqqu id-drums. Missieri drums u trumpet u kelli tsiju jdoqqu il-saxofon. Il-ġenerazzjoni l-ġdida? Mbagħad hemm jien nikkomponi insomma pjanistu anka perkassjonistu hekk u t-tifla il-kbira tiegħi Abigail, pjanista kompożitriċi insomma l-għunu l taf kif? Nannu ta' 5? Nannu ta' 5. U mill-5 li huma kemm ħajħorġu mużiċisti? Għadna ma nafux nafu futbolers, żgur ħajħorġu futbolers. Ġifieri minnhom tiġemm il-futbolers. Iva. Isma' bħala nannu, Joe, kif int? Nannu disciplinati u ċċedi xi ftit? L-nċedilhom ta'. Iċċedi? Ejju. L-iktar il-mara ma ċedilhom ta'. Joe, ħaneħdok lura fl-aħħar ta' snin 70, Sewwa. il-bidu ta' snin 80. Inti kont mużiċist f'dak li dak iż-żmien kien meqjus bħala wieħed mill-iktar night clubs prestiġjużi li kellna Malta. Kont il-Gardens. Il-Gardens is-Swieqi, llum m'għadux jeżisti, ta' ġalek saqt insemmuh bħal speċi. Kont. Il-cabaret shows kienu mfittxija sew. Żgur kienu kollha minn barra, u anke Maltin kellna wkoll, ta' ma konna nġibu ħafna minn barra wkoll. Għandi silta għalik, li kif ħat ismaħħa mill-ewwel ħat irrakkuntali għax ħat iftakar x'kien ġara. Isma' naqra, isma' dil-kanzunetta. Iva fejn qiegħda. Ej nibdew ir-rakkont mill-bidu. Eżatt sibtili. Kemm kont qiegħed tarda kien dar? Dak ħadd manċer.
u wasalt on time eżatt imma. Fiex inkellek tibda? Fiex inkelli nibda d-disa, fid-disa konna nibdew. U da kienet żmien il-miliet. U kienu jagħmlu ħafna attivitajiet tal-politika biex niftehmu, jagħmlu l-parti għal dak id-deputat li kun Wasal biex jiġi elett jew li kien elett. Jew nkella biex jirringrazzja lin-nies insomma hekk. U wasaltilhom tard jien fid-disa. Rawni diħettilhom skużawni għax ħadd panċer, vera, u ma stax nibdlu dakinhar għax indem kmien inkun, ma insomma. Sħabi il-mużiċisti kienu diġà konna nibsu uniformi dak iż-żmien tal-istage. Biex kulħadd tkun l-istess. Telaw fuq il-park qedtilhom jekk naħsel idejja sewwa, qedtilhom ixaruli kollox. U mhux sa nbiddel, nagħmelha hekk l-ewwel session insomma. Iva, ħsilt idejja malaj ħriġt, intfajt fuq il-banketta u bqajt niżel għal dari fl-art. Telqet l-istess. Mela dik il-number 2, diġà. Qed tallajt li tajba jien. Għajmun in-nies, għax waħda sewwa. In-nies tal-udjenza? Mela, għax bqajt niżel minn fuq l-isteġġa nisfel. Għettilhom issa tuni ċans, ħanitlaq nirrelax ħanbiddel. Biddilt insomma u nżilt. U ġi l-organizer fuqi għalli ġew għalli peress li kulħadd taddej kulħadd tiparla għalli ħanannunzjaw tittamilli I said ta' Neil Diamond għallex mistax min kemm tagħmlu għasabija. Dik li daqqejt issa jien. Dik li daqqejt inti. Għatlu, isma' di song qawwija, ma taħtlu biex għalliva għallivi hekk ħalli tagħtu l-ewwel show number u mbagħad jikkwitaw in-nies ħanibdew. Għatlu għadajt mela jien. U għat namlu għaddi u vera ħafġet inna tajba la folja kont. U kif ħan ispiċċa eżatt di song jien. Kulħadd ċab jajjat. Jajjat u jisabtu fuq li mwejjet u jina. Ejja, għamilna ħitta. Nizlet tajjeb ta' veru. Thank you. Iktar ma ngħid thank you iktar jisabtu da u jajtu. U sedattat li ma konċ qed ninduna. Li kien diħal id-deputat. Nu waraj. Mela mhux għalik l-applaus. Għalek fuq tlieta l-boj ma toqgħod. Imma x'tagħmel. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Ġo, milux il-tqajt ma' George Kull mill-Puse u semmejtlu li ġejt il-taqa mija għawek fuq prime time għalli u la tara l-ġow għalli ejdlu xkien ġranna li darba kontu tfejtu ximejn għax mortu tieklu. Xkien ġrankom eżatt? Tal-istudio, meħt. X-studio beda ejdli. Dika konna miftemin, fit-8 ta' fil-ħodu, monna ġo studio jienu l-Puse biex namlu xi song għal-Eurovision dak iż-żmien, kienet song tiegħu. U għamilna esu sa' nofsija. Immaġina, 4 sigħat għaddejjin non-stop li kważi l-estajnija, l-essenzjal tagħha biex imbagħad nibdew recording tal-kantanta u l-Puse jagħmel xi dan. U l-inġinier għalinna isma' għalinna nimxi niklu xi ħaġa għax għandi l-ġuħ jien. Għadniwa dan aħna ta' neħdu xi ħaġa insomma. U aħna wefġin kien ta' falmejn da. Għall-isma' ġew, tlujd li jien. Għallina s-sejvjajt. Lilek sa' Lila tis. Għettu ma nafx, għettu għajab tistaqsil ġuħabxin. Dak ġuħġ ma għajħares lejja. Kien s-sejvjawle? Mbatt morna, niklu għabġajna morna. Għalli taf li ma s-sejvjajċ. U kelkom terġaw tibdaw. Kenna nerġaw nibdaw kollox mġdijt. Aj, maħej. Isma ġo, nerġaw ħedok l-ura fl-ħar ta' snin 70, snin 80, il-ħwejjeġ ta'kom kienu ikoniċi. U jien għaluli li ġo kien dejjem ikun on point. L-istil ta' xaru, xi kollibes. Iva. Ifimni dak iż-żminijiet, anka l-band, zektar għal-bands ta' barra, jien naf ċertu omos, ċertu qliet. Mbagħad kien ħareġ l-Italjan kat, tal-aħna kollha, kelli drummer Taljan biex ikoll biex iktar dan. Alla jaħfillu Chris, li l-raġel ta' Mojra, nsellimlu minnaw, nsellimlu. Alla jteħ il-paċi. U iwa, konna nimsu nasluhom il-ħwejjeġ, anka l-istil ta' xar. Isma ġew laqt nitkellmu naqa' fuq ix-xar. Allura dak iż-żmien li ma prodotti kont tuża? Xejn normali. Hairspray, x'kontu tużaw? Brill cream? Le, xejn. Xejn? Xejn, nibblowjawhom konna bil. U kif kien iżommilkom allura? Kif hi? Kif kien iżommilkom? Iżomm kien. Anka kien jaqtaħħun nemma.
kien apparda u kien espertu għattifem hemm daku kemm tiblowja u ħallu hekk. Ġieli għandek raġun. Badda xej spray kemm iżomm. Biex iżomm. Ma mhux il-kwantità ta'. Ġew l-ewwel karozza li kellha żewġ kuluri. Safra bil-bonnet u saqaf iswed. Ġifieri, imma safra. Il-bonnet kien iswed. U saqaf iswed u daqshekk dik kien u mbagħad kollha safra. U l-liċenzja dom biex ġibtew mill-ewwel kont għaddej. Mill-ewwel kif għalaqt 18 wara ġimgħa ġibt il-liċenzja kont. Minħabba n-natura tax-xogħol ovvjament li jkollok il-liċenzja u li jkollok il-karozza kienet essenzjali. Bil-fors. Però dak iż-żmien tinsix ukoll. Ma tantx kien hawn karozzi fit-triq mhux bħallum u differenti traffiku kien. Ġew ħammorru għal waqfa żejra ta' reklami. Kif niġu lura għandi filmat żejra ta' Abigail tat-tifla tiegħek meta kienet hawnhekk. Għalt li xi ħaġa fuqek u rridek tikkumenta hekk hux veru jew le. Ħammorru għal waqfa żejra ta' reklami jaqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. OK Home, bringing life to your home. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Esprit, level 1 at the point. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. Home Trends. Home Trends. Designed to love living. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun, made with love. Kun, made with love. Whole Earth organic refreshing drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-Maestro Joe Brown. Il-familja Brown hija familja ta' mużiċisti kemm il-ġenerazzjoni ta' qabel Joe anki il-ġenerazzjoni ġdida. Kurzita Maestro, prezza poco kull sena hekk bej wieħed u ieħor kemm l-arranġament differenti għall-orkestra tikteb. Naqbes il-200. Il-fuq minn 200. Iva. Isma' xi naħseb 3 xhur ilu bil-qeda fuq das-sufan kelli t-tifla tiegħek il-Abigail Brown.
u tlabta taqta li naqa kurzita jiena. U wara xi kummentat li wara kif niġu lura jgħidli naqra x'taħseb mill qalt li. Isma' kif tirrakkuntaħ il-papa d-dar? Għax aħna ovvjament dejjem naraw ħedoq, dejjem naraw ħemexxi xi band jew l-orkestra, kif inhu d-dar? Il-papa dejjem maqful jagħmel il-mużika, propjament jibda xi tlieta ta' filgħodu. Kont se ngħidlek jien wasal li għall-winnejja l-missaġġ minn kemm kmieni. Ħafna. Veru? Ħafna. Jibda xi tlieta ta' filgħodu u inti tkun rieda u tibda tisma' l-mużika minn taħt għaddejja għalkemm kull imkien suppost soundproofed xorta. U ngħidulu paċenzja. Ġew, il-ġurnata tiegħek veru fit-tlieta tibda. Ejja, mela. Kif tqum daqshekk kmieni? Minni nqum. U jiena għandi ħaġa, once li ftaħt għajnejja jonħsat toqomt daqshekk. Imma tibda kmieni, torqod kmieni? Le, kunu l-11, ġi anka nofs il-lejl. Imma siesta tieħu mela? Le, xejn. Laqqa siesta mar nofs. Kif jirnexxielek torqod daqshekk ftit? Ma nafx ma nafx inhu jiġbek, imma dak kollox iva. Ġew, ovvjament Abigail apparti mill-tifla tiegħek intom ukoll kollegi kemm il-darba tkunu xogħol flimkien. Żgur hija l-pjanista waħda mill-pjanisti ngħidu hekk, jew keyboard player tal-orkestra li mmexxejjena. Dejjem tikkummenta li meta tkun qiegħda miegħek fl-orkestra dejjem moħħok mistrieħ biha. Iva. Għaliex ġew. Allora qed nismagħha tistudja d-dajjena dak il-mużika li nkun ktibt. Allura ngħid alright. Mela ħammexxi. Tipprepara ruħha u tkun lesta. Eżatt. U hemmhekk issarraħlek rasek. Ġew, jien nirringrazzjak tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior di Vita li kellna selezzjoni sabiħa ta' prodotti differenti ta' Fior di Vita Bacon li żgur tista' tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku u bl-akbar konċentrazzjoni. U biex tara l-ġurnata tiegħek grazzi għal Yogiti għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali. Żgur se issib dik it-toma l-iktar li toġbok. Grazzi ħafna ġew u l-lejl it-tajjeb. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ħanam l-appuntamenti tiegħi għal magħkom għal għada fl-istess ħin fit-8 ta' filgħaxija u tinsewx tirreġistraw biex tilagħbu kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus dil-ġimgħa dal-waqt jasal li ġifieri tħallux għall-aħħar biex tirreġistraw, qabdu l-mobile, ibagħtu isimkom kun jomkom l-età fuq in-numru 50612100 u jekk ittuni l-5 risposti tajbin jirnexxielkom terbħu l-jackpot tagħna fi flus cash. Il-lejl it-tajjeb u saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Alpro Absolutely Coconut, a divine, dreamy coconutty bliss. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. Red This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Orienta. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.